il-kwistjoni antika ħafna, pero kif qed u kif jiġri ħafna drabi, jgħad ħafna żmien, snin, meta jsir l-allegat abbuż u r-riporti jew fil-fatt iktar minn 75% tal-każi jirġu rapportati saħa sitra 30 sena wara. Wieħed jarahom fil-kuntest ta' dak iż-żmien, jiġri anke tip ta' formazzjoni kienet tingħata dak iż-żmien, U għankir id-niftakru fil-60s u 70s kienu zmin tal-free sex, ġiviri, e, waqt li dinja kolla kienet għaddeja minn taqliba kbira, fil-knisja għet il-koncilju Vatikanittini, il-flower power, famużi hippie movement, l użu ta' drogi, teenage pregnancies, daw kolla, li taqlibiet li d-dinja kienet għaddeja minn dak-izmin, ġiviri, Importanti għafna l-wihed jara il problema fil-kontest storiku taħħa. Sfortunatamente il-media abdet liktar kazi akuti li huma liktar rari dak li huma il-pedofile. Ġabret kollox taħt il-pedofile, mentri il-pedofile huwa jikostituixi bejt 2 u 3% tal-kazi kollha li jeżistu mhux għat-nisa biex ngħid ġifieri bħala epidemioloġija t ta' tixrid ta' din disturb. Mentri il-ħafna kazi kienu kazi izolati.